5 xhur qabel il-Kummissjoni Ewropea keċċietu minn kummissarju għas-saħħa fuq korruzzjoni. Imur Kastilja, Joseph Muscat jibgħat tal-press u jgħid mhux dan hu ibni l-Aziz ismgħu minnu, dan huwa l-konsulent tiegħi għas-settur tas-saħħa. U biex inkun sinċir dwarek jiena għandi x-xettiċiżmu tiegħi. Ara, jiena għandi ammirazzjoni għal kull min jidħol biex jagħti servizz pubbliku. U li għamlu f'kuxjenza. Ngħidlek li għamilt ħafna żbalji, per mhux żbalji etiċi, Simon Busuttil werwirhom lin-nies. Għax jgħidlu politika onesta, li bżonn pjaċir għandha żammur jien iżolata, għadha tistmerra sal-lum, għadha maqdara sal-lum, Carlo Bonini fil-ktib tiegħu jgħid Malta qatlet il-Defni. Kont tifla ta' 8 snin fidi. U xi ħadd jarni fit-triq, murant Joseph Muscat u jgħidlek tela waħna nirranġalek. U tal-kelma jirranġalek. Kien kap tal-partit li kienet jiftaħ television station li kienet isir kontra l-kuxjenza tiegħu. Hemm iktar Defni. U li daret lejja u ħatfitni, inksirt u fimt x'inhi tajt. Xi tippretendi iktar minn għandi? Ħafna nies finalment meta jaraw il-verità ma jkunux impressjonati biha, ma jassorbux mill-ewwel l-implikazzjonijiet tagħha.